Huwa fatt li hemm element ta' inflazzjoni u allura fi kliem sempliċi huwa fatt li l-familjiet jaffaċċjaw żieda kontinwa fil-prezzijiet. Dan huwa kliem l-istqar il-Ministru Michael Falzon mal-mikrofonu ta' Net News meta mistoqsi kemm hi r-rata tal-għoli tal-ħajja e kif hu ukoll bħall-Prim Ministru u l-Ministri l-oħra sabu naqas milli wieġeb kemm hi eżattament din ir-rata tal-inflazzjoni. Inti taf kemm żdiedet ir-rata tal-għoli tal-ħajja matul ix-xahar li għadda u xek. Hija fatti li għandek element ta' inflazzjoni. Ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta matul ix-xahar li għadda komplet tiżdied għal 2.7%, rata li taqbeż dik tal-Irlanda, Spanja, l-Italja, Ċipru, Slovenja u anka il-Portugal. Apparti minn hekk ir-rata hija ogħla mill-medja Ewropea li hi ta' 2.2% u ferm iktar ogħla miż-żona euro fejn ir-rata hija ta' 1.9%. Iżda fid-dawn ta' dan kollu l-Ministru Falzon lanqas biss ta' jsemmi miżura waħda li l-Gvern lestieħu biex jindirizza din ir-realtà e kif evidentament dawk diġà implementati mhux iħallu riżultati pożittivi. Tkunu qed iżidu xi miżuri oħra però Ministru għaliex għaw dawn il-miżuri u r-rata tal-inflazzjoni f'Malta xorta hija ogħla mill-medja tal-Ewropa u anke minn tal-Eurozone. Jekk tistaqsini issa nagħmlu fil-budget mhuwiex il-remit tiegħi li ngħid li nista' nassigura li bħalma konna dal-aħħar 12-13 sena konna dejjem fuq in-naħa tan-nies anke fiċ-ċirkostanzi diffiċli. Mistoqsi għalhekk jekk se jagħti garanzija li r-rata tal-għoli tal-ħajja tistax titniżel. Il-Ministru naqas ukoll milli jagħmel dan biex bekk ħalla lampa stampa lil dawk kollha li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar minħabba l-prezzijiet li qed ikomplu jiżdiedu speċjalment tal-affarijiet bażiċi. Tagħti imma garanzija li l-għoli tal-ħajja mhux ħadd kompli tiżdied għaliex hemm qabża bejn ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Mejju f'Malta ma' dik tal-Unjoni Ewropea. Min jagħti garanziji frivoli naħseb li jkun qed jonqos. Fid-dawn ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista preżenta diversi proposti li jindirizzaw l-għoli tal-ħajja fosthom żieda fit-dħul disponibbli għall-familji. Proposta li ntlaqat tajjeb anka minn Malt Employers. Dan apparti proposti dwar appoġġ lin negozju u tneħħija tat-taxxa fuq il-kola.